Tul dawn l-aħħar xhur u snin fil-Florjana ġimgħa wara oħra qed ikun hemm aktar funerali u mamudi ripixxejn u l-popolazzjoni Furjaniża qiegħda tiżvinta bil-mod il-mod. Tant illi issa qed noddu biss madwar 1200 persuna. Sostna dan il-Viċi Sindku James Aronellu lek kif konferenza tal-aħbarijiet il-Kunsill Lokali tal-Florjana appella sabiex il-Gvern jagħti widen għall-kriżi demografika li qed jaffaċċja il-lokal u r-residenti tiegħu. Fl-okkażjoni ta' jum il-housing li jitfakar fil-Furjana flimkien mal-Viċi Sindku James Aronellu u l-Kunsillira tal-Partit Nazzjonalista Justine Vella Palmier, is-Sindku Nigel Holland insista li l-isfidi demografiċi mad-dawra tal-Port il-Kbir tkunu insistenti bżieda ta' uffiċini, boutique hotels u Airbnb u tnaqqis għal kollox minn djar residenzjali dan għad detriment tal-komunità illi qed tiżvinta. Holland insista illi l-Gvern jeħtieġ ifassal pjanwazzjoni effettiva fost l-oħrajn permezz ta' inċentivi u housing affordabbli miżuri li barra minn Malta diġà qed jitlu fis-seħħ f'pajjiżi bħal Spanja, l-Portugal u l-Italja. Is-Sindku qal illi l-koppji mhux jifilħu jħallsu kirjiet għoljin u jixtru proprjetajiet u minflok qed jitlu fil-lokalità entitajiet kummerċjali minflok koppji żgħażagħ bil-konsegwenza illi l-komunità Furjaniża qed tisfuma. Fil-waqt illi Nigel Holland appella għal-bilanċ, James Aronellu l-insista li din mhix reazzjoni tal-mument e kifu fisem il-Partit Nazzjonalista nida dokument illi wassal biex titqajjem kuxjenza u jkun hemm marfin dwar il-kriżi demografika tal-lokal. U ħabbar illi fix-xhur li ġejjin il-Kunsill Lokali se jkun qed jorganizza konferenza nazzjonali f'dan ir-rigward.